Il-Marsa Sports Ground bħalissa jinsab miżewd beluf ta' Maltin u barranin għat-tieni edizzjoni ta' Unite with Tomorrowland. Kunċett li joffri ċelebrazzjoni ta' mużika mill-aqwa amalgamata ma' spettaklu mimli kulur u divertiment. Unite with Tomorrowland huwa ħolqa minn sensiela ta' ċelebrazzjonijiet f'7 pajjiżi oħra li kollha kemm huma ser jixxandru live fil-festival annwali tant rinomat fil-Belġju u li jintemm għada l-ħadd 29 ta' Lulju. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi żar il-Marsa Sports Ground li bil-preparazzjoni għal dan l-avveniment tant famuż inbidel f'arena mimlija b'kuluri u dawl mill-isbaħ. Wasal għal darb'oħra t-tieni edizzjoni ta' Unite by Tomorrowland li qed isseħħ ġewwa Malta fejn il-pajjiż tagħna se jingħaqad mal-Belġju u 6 pajjiżi oħrajn għal event u festival mill-aqwa madwar id-dinja. Din is-sena aktar minn 50 nazzjonalità differenti ta' nies ġew Malta apposta sabiex jattendu għal Unite with Tomorrowland. Dawn jinkludu nies mill-Amerika, Brażil u saħansitra ċ-Ċina. Din is-sena żdied il-beħ għal barranin fil-fatt in-numru ta' turisti li qed jiġu apposta għal festival żdied ukoll. Il-preparamenti għal dan l-avveniment saru kollha f'pajjiżna biex xogħol kollu maħdum minn kuntratturi u ħaddiema Maltin. Fost oħrajn, xogħol tal-piroteknika ta' karti u konfetti, dawl, sound u anke x-xogħol kollu fuq il-palk li fuq qed idoqqu diversi artisti lokali u internazzjonali. Nilqgħu b'sodisfazzjoni wkoll il-fatt li s-supply chain Maltija l-kuntratturi Maltin ħadu ħsieb ukoll il-maġġoranza tal-production u anke l-pyrotechnics. Fost l-artisti ta' fama internazzjonali li se jkunu qed idoqqu tul iċ-ċelebrazzjoni hemm Steve Aoki, Nervo u Vinay. L-avveniment beda fis-satejn ta' wara nofsinhar u jintemm aktar tard fis-satejn ta' filgħodu.